L-awtorità tal-ippjanar waqfet xogħlijiet ta' skavar li kienu qegħdin isiru fi proprjetà privata u li waslu biex sfonda parti mill-foss taċ-Ċittadella f'Għawdex. Fortunatament ħadd ma weġġa' f'dan l-inċident. Il-każ seħħ l-erba' filgħodu għal ħabta tal-10 meta ċċeda ħajt u parti mill-art li tagħmel parti mill-fortifikazzjoni storika. Fi stqarrija, il-Ministeru għall-Għawdex u l-Ministeru għall-Kultura spjegaw il-konsegwenza ta' żvilupp fil-proprjetà privata ċeda ħajt li jmiss mal-foss taċ-Ċittadella. Dan bil-konsegwenza li jġarraf parti mill-foss. Fi stqarrija separata, l-awtorità tal-ippjanar qalet li b'mod immedjat ittieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa biex iż-żona milquta tingħalaq għall-pubbliku. Dan waqt li ħatret lil perit Hermin Bonnici biex imexxi proġett li għandu jassikura li l-foss taċ-Ċittadella jirritorna fl-istat oriġinali tiegħu. Żied jingħad li minn dak li jirriżulta mir-rapport preliminari se jittieħdu l-passi biex min kien responsabbli mill-ħsara illi twettqet iġorr ir-responsabilità.